لويس دونيو تنسف معنا كيف احنا هي كوم دا امبورتانتي باكو او في صد النها تو اوت انت احد النها ومارك النها لهرا ومارك النها لهرا وتشيليا كما تكون مسفرين شورت نكون اسن ريتن زوم دين النها شورت اشكال اللورنس وان تيمبو كل جمال هذا دين النها وكل يوت اوكي اسمع مين يقول لك تر من كوم مارك يون هولي هي وي فيفا برا ما دوش بالما كان ابل اس برا سب درايتو امان دربا ريكوردي ايتو اولو ديك مشين دوك مشين Għax ma tkunx taf, ma tkunx rija, jtima ta' nkun xie blog noż li għek t-ġili. Nixin għazja u kol Mattress Collection illi bisaħa ta' xomu kol namlu din il-sezzjoni u jistaw u kol jtuna s-sodda, grazzi ħafna li t-tim kollu ta' Mattress Collection. Sada stretta dal-waqt sejġi fit mimu. Ekku. Għamil t-sentej, kellek parti importanti ħafna u rajna u kol il-parti t-svolġi tal-oċija. F'din l-iskeda iktar. Ija, u daw l-aħħar episodji żviluppa daqsxejn iktar ukoll. Jien anka l-fatt kienet secondary role. Speċi mill-bidu konna fl-imiex main role. Però meta kont tkellimt mal-producer se tromina basta il-karattru tal-Luċija jkollha importanza. Għax mhux kemm tidher, mhux kemm ikollok screen time l-importanti. Ġieli jkollok parti żgħira imma tagħmel impatt fuq l-istorja u jiena dik li rid. U fil-verità hekk ġara. Hekk ġara. Fim u xi ħaġa sabiħa wkoll li attriċi bħal minn Lewis Donio mhux għax leħdejja tagħmel jien nafa żmien twil. Tagħmel talment kif narak fin-natural tkun anka fid-drama fuq il-parkaġi persuna li vera naturali ħafna biex tirrex, ta' m'hemmx ħafna sforzi. Le, għax jiena nemmen li aħna qegħdin hemmhekk biex nirrakkuntaw storja. Għet nirrakkuntaw ġrajja, kull episodju, kull series, ikun xikun is-series, hija tirrakkonta xi ħaġa. Issa biex inti tiġi mnuta, trid temmen f'dak li qed tgħid u temmen f'dak li qed tagħmel. U bekk inti tipprova tkun naturali kemm jista' jkun, għax inti mhux ġast qed taqra l-iskript u tistudjah bl-amment, ġieli anke ċertu miskina il-writer Audrey tifhimna u hija waħda mill-writers bravi li għandna bħalissa ġewwa Malta. U tifhem li aħna bħal atturi rridu ntuha daqsxejn il-diktana u koll. Il-feedback, il-xtaħsbun. Anka natu kasjina, ma għet naqra paragrafu, nejt għallin nitfa din il-kelma, għara zejda tijaj personali, għax tinstem aktar naturali. U dik inti ġalek bħala artist, itja dik il-laqta iktar naturali. Lura Lewis Donio, fis-sodda, strada fis-sodda, xan għom nusilu għafna affarijiet. Ti kol fis-sodda? Le, ta. Għalix? Imma għasġi fil xi pakket, jew per eżempju għandek il-cupcakes hemm? Le, once it ħalt ġo sodda, daqshekk. Ħalli ikolli tebli tfidi, speċi miskin Mark ġieli ma jkunx jista' jorqod għax biddaw tat-tablet. Però ma nikolx. Just nkun qed nibrawżja fuq l-internet jew nistudja xi script, però ikelli. Ikelli. Għax dejjek il-frakk imma jew xiex jew. Ifimni, qabel nidħol norqod, dejjem irrid naħsel snini. Għal once naħsel snini, mbagħad mhux xejn. Nifhem. Le. U fil-ma pożizzjoni torqod? Din in-naħa. Naħa tal-lemmin. Witchek law? Tajli kemm tkun jaf xorti dam, maħna għadaf kif. Però nibda witchili. Tibda lejh mela tiħil good night. U mbagħad tkopli naħa l-oħra. Mela ħana raw xera esklusiva ta' x'sejjed ġri nhar it-tnejn li ġej propju fuq strada stretta. Jo fej baj, ġovan. Provajt nżommum bil-klemmi ma' dejqu tal-qolle ma' tiegħu xtort. X'iġralek? Għandek raġun. Skużani. Imma nqalat xi ħaġa ta' malajr. Ma stajx nagħmel mod ieħor. Jew għax ġara. Kont l-isptar għaddej Lidja. Lidja? X'iġra Lidja? X'iġra Lidja. Il-kurzi ta' tkompli. Ma jistax nikxefe? Le, mux għaj nikxe, ovvja, o. Pero għna, mdawlan te, perimi kullu nafu xina għara affarijiet. Eżat. Xaħġa li vera tuħu gossu li deqek minnis, xini? Ma tal il taqa maħħom? Mela, imma flima sens, ma tal il taqa maħħom. Mod ġenerali, nizbarra. Niggustom, speċi waqfuk u ġili, skużani għax waqqaf tekta. Eħe, helwi. Eħe. Aħna kuna għedin nistenneħu dak il-feedback, minn għanti nisa ġen the end of the day, għedin namlu dan ix-xogħol għan-nies. Iġifieri minn hawnhekk insellem il-kull min jara kemm sada stretta u kwalunkwa prodott Malti li kieku ma kinux huma n-nies. Huma jagħmluh.
Eżatt. Xi ħaġa li ddejjaqni. N-nies in ġenerali, ġifieri xi ħaġa. Li kellek xi fitta pereżempju jew hekk jew. Le, ħa ngħidlek l-iktar ħaġa li ddejjaqni fil-bniedem li ma jkunx puntwali. Dik ħaġa li. Le min nislew sa stretta, ġifieri ma kellekx xi ħadd forsi li fittak jew qallek xi ħaġa li dejqitek jew hekk. Ma ġenerali. Le, ta' msike. Le jwaqfuk joħossa xaħli u jgħodu jmissuk. Inti bil-forsi għamilek. Issek tal-kina bqajt. Bil-forsi għamilek. Bqajt l-art. Bil-forsi, ħelwa wis. Għandi fil-mat ħelwa għalik ta' kif tkun wara l-kwinti. Naraw? Okej. Tlaqna. Rat kif għamlet biex tħammiġna u n-naxxila. Efni, ma nagħti tort il-ħadd tajna, da min irid jimpega servitu. Servitura. Nagħmel xogħol affarijiet, Mario. Inti speċi ma sax ngħidlek. Ir-riskju birwies għalija. All right. Il-verità ħirġa, Mario, jerba. Stenna. Però li nafek minn dokont tarbija. Naqra lek qalbek bħarsa waħda biss u wisq nibsa. Skużani tal-pretenzjoni tiegħi, ma nibsa li dak li xi darba kont wassal Mario għandu xi ftit jew issik mandalek lil ħajtek, lil qalbek. Momenti ħelwin, eh? Kien riskju ta' xalas kelli parrokka. Momenti ħelwin, jena għax jiġu kol u wara l-kwinti. Lu, grazzi ħafna li kont magħna. Nawgura lek ħafna affarijiet bih, kemm fil-ħajja personali tiegħek, kif ukoll fil-karriera, alla ukoll m'għandu mhux ma narawk il quddiem bla dubju. Għalik għandu wkoll dilli mħadda tal-komfur, grazzi lill-Mattress Collection hija kull cool counter pillow. All right, dinja. Għallor otkom da zgur. Fidejk u tiftakar fina. Mela, u għanna u koll, grazzi l-Dillins House of Candy għandek borżom li għahelu, għandek u koll il-Cirizo Snacks, grazzi l-Aquates, għandek fuiħa, grazzi l-Poland Waters, di Perfumery, għandek u koll prodotti kazamija, għandek ikkermen għan James Caterers, għandek Fiori, grazzi l-Romano Kassar, u kif u koll għandek ktib ta' ricetti, grazzi l-Tardentco fl-40 sena tal-Fiorucci li l-on f'Malta. U kif ukoll għandek trattamenti għal xarek u kif ukoll face analysis ta' tulla kantonella tal-beauty team. Dan huwa tiegħek. Grazzi ħafna li kont magħna ftit pewsa kbira. Grazzi ħafna tal-programm. U sellilna għall-Mark. Grazzi Luis, ħana wkoll magħkom minn ftit sekondi għandissa ħammorru propju biex niltaqgħu l-ikla tajba ma' Josmar u Charlene.